Ritratt mi wara għax ma riċider minn qoddim biex skontu jipproteġi l-familja tiegħu. Frem differenti minn kif nafuh fuq il-mezzi tax-xandir, qal il-ġurnalista The Sunday Times li kiteb l-istorja meta f'Settembru tas-sena 1999 il-Pips ipprova jaggredixxi uffiċjali tal-Pulizija li kienu barra l-awla tal-qorti. Dakinhar il-qorti kienet ikkundannatu 25 sena ħabs tal-li sabitu ħati l 5 snin qabel qatel żewġ persuni fil-Mosta. Il-Pips qal li fl-ewwel 10 snin tiegħu fil-ħabs kellu vizzju qawwi ta' droga eroina. Fi kliemu stess ittestja pożittivament ta' droga għal aktar minn 25 darba u f'kull okkażjoni tnaqsulu 56 ġurnata mir-remission li jfisser li bekk tilef 1400 ġurnata remission. Iżda minkejja dan huwa xorta tħalla joħroġ mill-ħabs 10 snin qabel iż-żmien stipulat. Dan għaliex skont il-Pips wara ddeċida li jibda programm ta' riabilitazzjoni u rkupra l-1400 ġurnata remission. Fis-sena 2002, waqt li kien il-ħabs, il-Pips kien akkużati li kwiet mill-imħuħ biex f'konfoffa ma' 18 persuna oħra fosthom martu jiddaħlu f'Malta 5 kili droga. Mistoqsi dwar il-fatt li ilu 9 snin biex jibda d-dejġuri dwar dal-każ u issa qed jiġri barra, il-Pips qal li huwa u martu huma innoċenti u allega li huwa għalhekk li l-Pulizija għadhom ma resquhx il-qorti. Dwar is-sisni mis-sentenza tal-ħabs li jagħmel f'Monte Carmeli, Charles Muscat qal li mhux minnu li dan kien xi privileġġ iżda kien ħaqqu minħabba l-vizzju ta' droga li kellu. Waqt li ma' Sunday Times il-Pips qal li l-lum huwa bniedem differenti u riformat, fl-istess ħin iżda il-Gazzetta llum irrapportat li l-Pulizija żiedet is-sorveljanza madwar il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u l-familja tiegħu. U dan għaliex wara li Joseph Muscat kellem dwar il-każ tal-Pips ġimgħa ilu, il-Gazzetta llum irrapportat li l-Pips innifsu nstema jgħid li se jmur isib lill-kap tal-Oppożizzjoni.